Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono flimkien mal-Malta Meritin nidew it-tieni edizzjoni tal-Istrina Palace Run li se tkun qed issir fl-14 ta' Ġunju bris il-Malta Community Chest Fund. Din il-ġirja li se tkun ta' madwar 10 kilometri se tkun qed titlaq mill-Palazz ta' San Anton u tintemm propju quddiem il-Palazz tal-President fi Pjazza San Giorgio fil-Belt Valletta. Il-Palace Run dis-sena hija t-tieni edizzjoni tagħha. Is-sena l-oħra deret illi kienet suċċess, waħda mill-attivitajiet il-ġodda li nidejna f'din il-presidenza. Dis-sena wkoll għandna konkurrenza iktar mis-sena l-oħra u l-iskop huwa dejjem wieħed. Minn hawnhekk jiena dejjem nitkarrab għal aktar u aktar għajnuna. Biss ħanajdilkom jien din nagħmilha u nagħmilha bil-qalb. Il-President appellat sabiex l-atleti kollha jersqu l-quddiem u joffru l-għajnuna tagħhom lil Malta Community Chest Fund għaliex aktar ma jmur aktar nies qed ifittxu l-għajnuna anke għal mart li pajjiżna qatt ma sema bih qabel. Nitlobkom kunu ġenerużi mal-Malta Community Chest Fund. Għax edem għal kulħadd anke f'dawk l-affarijiet illi mill-lum għal-għada jfaqsu u jisiru problema li niffaċċjaw. Min-naħa tiegħu il-Maġġur Richard Vassallo spjega kif din l-attività tattira atleti minn madwar pajjiżna u dawk illi se jkunu marru l-aqwa fil-kategoriji rispettivi se jkunu anke qed jirċievu trofew illi juri parti mill-binja tal-Palazz Presidenzjali fil-Belt. Kont qed ninnota li fil-mixjiet tal-President konna qegħdin nibdew ġirja mir-Rabat. Żewġ mixjiet jew tliet mixjiet minn tliet tibnadi differenti. Biss dawk li kienu jkunu qegħdin jiġru x'in konna naslu bla tal-bajda kien ikollhom jifqu tzobtu. U jien dik kienet qiegħda iddejjaqni. Allura qed għaliex ma nagħmlux ġirja li hija iktar immirata għal dawk li verament iridu jiġru. Net News tkellem ukoll mar-Race Director tal-Malta Meritin Joe McAuliffe illi spjega li l-ġirja sa tibda minn San Anton u tintemm quddiem il-Palazz fil-Belt Valletta. U tagħna wkoll ir-rotta li se jkunu qegħdin jieħdu l-parteċipanti. Tibda minn San Anton minn hawn nitraw fuq il-Central Link, mis-Central Link jagħtu għal Santa Venera fejn imbagħad hemmhekk jagħmlu U-turn biex jerġgħu jduru lura u jinżlu għat-triq il-bypass. Minn hemmhekk jibqgħu niżlin dritt għall-Marsa, din il-biċċa hija kollha mis-Central Link sal-Bombi ngħidu hekk hija kollha bħall-Maratona ta' Malta. U mbagħad kif jiġu l-Marsa jinżlu fuq triq Diċembru 13, jagħtu għall-Bombi, jgħaddu minn qoddim il-garax tal-Pulizija, minn qoddim id-depo, jgħaddu minn ħata wara biex joħorġu minn fejn l-Excelsior, jgħaddu minn qoddim il-Felicia Hotel, u mbagħad jitlu mill-bib il-Belt tajjeb biex jispiċċaw fil-Pjazza ta' San Giorgio. Din hija t-tieni edizzjoni tal-Istrina Palace Run taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u daw kollha li jixtiequ japplikaw jistgħu jagħmlu dan sa nhar l-4 10 ta' Ġunju.